Illum ħanaqra waħda mill-istejjer fis-sensiela ħrejjef klassiċi li jisimha Pinocchio. Darba waħda kien hemm Geppetto, mastru daxxa f'qajjar li kien jagħmel ġugarelli tal-injam. Ġurnata fost l-oħrajn għamel marjunett sabiħ. Eżatt kif lestih, il-marjunett ħal ħajja u beda jisfen u jkanta. Geppetto ma setax jemmen lil għajnejh. Kif? Int ħadt il-ħajja, qallu Geppetto. Qed naħseb insemmik Pinocchio. Int se tkun liben li qatt ma kelli. Pinocchio rid jibda jmur l-iskola bħat tfal l-oħra. Geppetto ma kellux flus biex jixtri uniformi għal Pinocchio. Għalhekk Geppetto bih il-ġakketta li kellu u bil-flus xtralu uniformi ġdida. L-għada Pinocchio mar l-iskola. Waqt li kien sejjer lura d-dar, Pinocchio waqaf jara spettaklu tal-pupazzi. Fil-pront qabad jisfen u jkanta magħhom. L-imgħallem tal-pupazzi ta' 5 muniti tad-deheb u qallu ħa, tihom lil missierek. Pinocchio qabad triqtu lejn id-dar, imma ltaqa' ma' qattus mistħi u volpi makak. Għax ma tiżrax il-muniti ħdejn is-siġra ħalli għada filgħodu jkollok aktar, qalulu. Ma' dan il-kliem, Pinocchio żera l-muniti fil-ħamrija. Kif lesta, il-qattus u l-volpi rabtuh ma' siġra u bdew jitqu bih. Wara reġgħu ħafru t-toqba u ħadulu l-muniti. Imbagħad ħarbu l-hemm u ħallewh marbut. F'daqqa waħda der werżieq li beż ġlekk aħdar li ħeles lil Pinocchio. Pinocchio beda jħarref lil werżieq dwar dak li għadda minnu. Fil-pront ġrat xi ħaġa stramba. Hawn x'inhu ġej? għajjat Pinocchio. Imnieħer Pinocchio beda jitwal u jitwal. Iktar ma jivvinta, iktar beda jitwal. Ieqaf, għajjat Pinocchio. Mhux se jieqaf, kull meta tikdeb imnieħrek jitwal, qallu l-werżieq. Waqfu, jekk jogħġbok, talbu bil-ħniena Pinocchio. Inwedek li minix se nerġa' nikdeb. Imnieħer Pinocchio waqaf jikber. Il-werżieq sejjaħ għasfur biex inaqqarlu mnieħru għax Pinocchio vera kien iddispjaċih. L-asfur qatt fuq imnieħer Pinocchio u beda jnaqqarlu minnu sakemm reġa' ġie kif kien qabel. L-għada filgħodu, fit-triqtu lejn l-iskola, Pinocchio ltaqa' ma' tfajjel imqarqaġġ. Ejja miegħi sart il-ferħ. Hemmhekk dejjem festa, qallu tfajjel. Hemm logħob, ġugarelli u ħellu kemm trid. Imma l-isbaħ ħaġa hi li m'għandniex għalfejn immorru skola. Pinocchio ma ridx wisq biex jipperswadi ruħu u minnu fih mar ma' tfajjel saqart il-ferħ. Niżlu x-xatt flimkien u telgħu fuq vapur li kien se jsalpa dak il-ħin. Tgħidx kemm ħadu gost jilagħbu u jiklu l-ħelu? F'daqqa waħda widnejn Pinocchio u ta' tfal l-oħra bdew jikbru. Bdew isiru widnejn ta' ħmar. Anzi, bil-mod il-mod huma bdew isiru ħmier. Wieħed saħħar kien għamel seħer fuqhom. Is-saħħar ġelhom jaħdmu fiċ-ċirklu fejn kellhom joqogħdu jdaħħqu n-nies. Pinocchio weġġa' siequ f'waħda mill-qabżiet li kellu jagħmel. Is-saħħar tgħidx kemm irrabja u tefgħu fil-baħar. Hekk kif mesma l-ilma baħar, Pinocchio reġa' sar marjunett. Dak il-ħin kienet għaddejja balena li fetħet ħalqa u beletu f'nifs wieħed. Fl-istonku tal-balena, Pinocchio sab lil Geppetto fid-dajsa tiegħu. Kont qiegħed infittxek meta belatni l-balena, kemm qed nieħu gost li rġajt sibtek, qallu Geppetto. Allura, issa x'taħsbu ħajġri? Pinocchio ħajrabbi ftit għaqal jew ħajkompli jinkwetaħ lil Geppetto. Ejja nkomplu naqraw.